L-oppożizzjoni qed tinsisti għal timeline ċar ta' kif se jerġa' jiftaħ is-settur tat-turiżmu li fil-preżent jinsab fil-għama, hekk qal il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonista Robert Arrigo waqt li kien qiegħed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet flimkien mad-deputati Beppe Fenegadami u Karel Aquilina. L-importanti li l-industrija jkollha data. Jekk għandha data tista' tippjana fit-tajjeb jew fil-ħażin. Ma tista' tippjana għaliex dan l-industrija hija waħda li tippjana fit-tul u nixtiequ ċertezza. Iċ-ċertezza biss bħal m'hemm f'postijiet oħra kompetituri diretti tagħna li minn nhar it-tnejn il-qudiem ħajibdew joħdulna l-klijenti. Id-deputat nazzjonalista Beppe Fenegadami tkellem dwar il-mod kif il-poplu Malti ġie misruq 4.5 miljun euro fi skandlu ieħor li ġie żvelat fil-Kumitat Parlamentari għal Kontijiet Pubbliċi, flus li faċilment setgħu marru biex ikunu ta' sosten għas-settur turistiku f'dan iż-żmien tant diffiċli. Skandlu ieħor, skandlu kif il-Malta Tourism Authority bordni mill-Ministeru tat-Turiżmu berbqet, għax m'hemmx kelma oħra, 4.5 miljun euro fuq żmien ta' 3 snin. L-4.5 miljuni żgur kellhom jintefqu għal xi ħaġa aħjar. Kwalunkwe ħaġa aħjar għax fil-verità hija li meta teżamina there's nothing to show għal dak li ħallasna għalih. Karel Aquilina min-naħa tiegħu qal il-Gvern għandu d-dover li jinvesti fil-poplu Malti u l-fondi pubbliċi jintużaw b'mod ġust u eku. F'dan il-mument anke kif spjega tajjeb il-Viċi Kap huwa essenzjali li l-Gvern juża il-fondi pubbliċi biex insalvaw in-negozji, insalvaw l-industrija tat-turiżmu u niżguraw li l-postijiet tax-xogħol li nħolqu matul is-snin f'pajjiżna u l-pagi li tingħataw il-ħaddiema Maltin ikunu garantiti. Intant il-Partit Nazzjonalista tenna li f'dan il-mument il-poplu jeħtieġ ċarezza sħiħa mhux biss għas-settur turistiku iżda wkoll għal kull settur li fuqu hija mibnija l-ekonomija tagħna.